Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistrat 386 każ ġdid ta' COVID-19. L-aħħar darba li f'Malta nstabu aktar minn 350 każ kien fil-bidu ta' Marzu li għadda. In-numru ta' każijiet attivi fil-komunità kompla jiżdied u issa dak ta' 2505 fl-aħħar 4 ijiem f'din l-94 ġimgħa tal-imxija f'pajjiżna instabu sa issa 1211 il-każ. Din iż-żieda qawwija ta' każi f'qasir żmien qed tixħed pis enormi fuq servizzi kollha tas-saħħa b'sorsi li tkellmu ma' Net News jisqu li hemm diversi wards fl-Isptar Mater Dei li għandhom numru ta' pazjenti pożittivi għal COVID-19 bil-ħaddiema kull ma jmur mhux ilaħqu max-xogħol. Dan fil-waqt li persuni li kellhom l-appuntamenti l-isptar għal xi interventi dawn l-appuntamenti ġew posposti. Il-pressjoni mhux biss qed tiżdied fuq it-tobba u l-infermiera iżda anke fuq it-taqsima tal-contact tracing u l-call center tal-111 li mhux ilaħqu mad-domanda. Infatti dwar dan il-professur Xarmen Gawċi talbet l-istudenti tal-mediċina biex jgħinu fil-contact tracing. Min 40 każ ta' COVID-19 li hemm l-Isptar Mater Dei bħalissa hemm 5 persuni li jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva u sissa ingħataw 175,395 doża tal-booster tal-vaċċin. Fatt pożittivu li fl-aħħar sigħat fiqu 71 persuna oħra fil-waqt li bejn 2 u 3 ma kienet irreġistrata l-ebda mewta kaġun tal-imxija bl-ammont baqa' dak ta' 471. Intant, il-COVID Action Team tal-Partit Nazzjonalista fil-bidu ta' din il-ġimgħa kompla bl-appelli tiegħu għal aktar trasparenza mill-Gvern fid-deċiżjonijiet dwar il-pandemija u insista li għandna nantiċipaw il-firxa tal-varjant Omicron f'pajjiżna għaliex il-wasla tal-varjant il-ġdid fil-Gżejjer Maltin mhux kwistjoni ta' jekk imma ta' meta. Il-Partit Nazzjonalista appella sabiex il-weight supplement ikun estis sa mill-anqas sa Marzu partikolarment għal setturi li qed jintlaqtu għal darb'oħra. Bil-Partit Nazzjonalista jispjega li jekk il-Gvern ma jrid joffri supplement tal-pagi estiżi għandu tal-anqas jikkonsidra li jieħu l-proposta tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li titnaqqas il-VAT għal 7%.